Kienet Mary Louis kolla prega li ħarġet fil-publiku l-kondizjoniet prekarji li bijom il-kumpanija Support Services Limited kienet għettim piega għatta care workers. Dawn il-care workers kienu għett piegati wara il kumpanija tirbaħ kontratti mil-gvern fl-isptarijiet Mater Dei u Kering Grek kifu kol fil-residenza San Vincenz. Il-bord kjesta sab li l-kontratti li Support Services Limited kella mal-ħaddima taħħa kienu skont il-liġi. Madana kollu l-istess sab li għatta il-menti li saru mil-ħaddima kienu ġustifikati u l-gvern ma xejn. Il-Borta inkjesta rekomanda li fl eventualitat tal-menti simili, il-gvern għandu jikkonsidra serjament li hu passi kriminali kontra l-kumpanija Support Services Limited. Dan bilan li l-kontratti Madin din il-kumpanija jieġu sospizi jowin imwaqfa. L-inkjesta t-rimarka li ba' ma il-mekanizmu mħabbar f'april li għadda, biex jaħares lejn il kondizjonijiet tal-ħaddima li jkunu għet jadmu mal-gvern wara l-kumpanija taħħom t-kurrebħetxie kontrat. Għalek il-gvern jt ikun imħedġet passi biex dan il-mekkanizmu jitwaqqaf minajr aktar dewmin. Instabu koll li waqt li l-care workers li kunu għetjadmu mal gvern wara il-kumpanija taħħom tkun repħedċi kontrat għandhom tħulta madwar minn min euro fis sena ma kollu care workers li kunu impiegati direttament mal-Gvern gvern jidaħlu qrib 11.000 euro fis sena Il-bord tan kjesta għalli din l-anomalija għanda tkun indirizzata. Il-gvern pubblika publika ħames paġni bil-konkluzjoni rapportsi. Għalek, li l-kuntratt li l-care workers kellhom mal-kumpanija Support Services baqa' mux pubbliku. Il-gvern għalis ser jarber ir-rakkomandazzjonijiet tan rapport sabiex jieħu l-passi neċessarji.